the sun that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Luke litra Lillu kapitlu 9 min vers 22 sal-aħħar. Hawnhekk l-awtur qiegħed jispjega l-valur u s-sinifikat tal-mewt ta' Kristu bħala sakrifiċċju għadnu, sakrifiċċju effettiv illi attwalment għalanna il-maħfra minn għandna. Għaddaw kollha li jagħmlu fiha. Luk 9 vers 22. U kważi kollox jissaffa bid-demm skont il-liġi u bla tixrid ta' demm m'hemmx maħfra. Għalhekk mela kien meħtieġ li l-ixbijat tal-ħwejjeġ tas-sema jissaffew b'dawn. Iżda l-ħwejjeġ tas-sema infushom b'sakrifiċċji aħjar minn dawn. Għax Kristu ma daħalx f'santuarji maħdumin bl-idejn li huma xbijat tal-veru, ma fis-sema stess biex jidher issa għalina quddiem Alla. Mhux biex joffri lilu nnifsu bosta drami bħalma jidħol assissin kbir darba fis-sena fis-santuarju bid-demm ta' oħrajn. Għax kieku kien ikollu ibati ta' spiss mit-tissis tad-dinja. Iżdissa der darba fl-aħħar ta' żminijiet biex iħassar id-dnub bis-sakrifiċċju tiegħu nnifsu. U bħalma hu maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss, iżda wara dan isir il-ħaq jew il-ġudizzju tagħhom, hekk Kristu kien offrut darba biex jerfa' d-dubiet ta' ħafna u jidher għat-tieni darba mhux biex neħi d-dnub imma salvazzjoni ta' dawk li jistennewha. Se nkomplu nikkonsidraw il-talba tal-missiera. Qatt għadda minn raskom kemm hija talba umiljanti il-missiera. Tumiljana. Ma' kull petizzjoni qegħdin nitolbu qegħdin nuru kemm ta' bilħaq ninsab fil-baxx u għalhekk tagħmel sens biss jekk aħna nitolbuha fiduċja f'Alla u nkunu nafu eżattament x'qegħdin ngħidu. Missiera inti bismawit jitqaddes ismek. Dik għandha tkun il-mira ta' ħajjitna, ebda proġett, ebda ambizzjoni oħra li se Alla jkun imħares. Tiġi saltnatek. Il-bnedmin għandhom il-proġetti tagħhom, jiena lest li warrab dawk il-proġetti sabiex navvanza s-salta tagħna. Jkun dak li trid kif is-sema ukoll fl-art. Alla li tagħmel rieda, irrid dik ir-rieda ninvestija għar-rieda tiegħu. Il-rieda tiegħi mhix importanti imma fl-aħħar mill-aħħar il-ħaġa kruċjali, il-ħaġa indispensabbli hija li isseħħ ir-rieda tagħna. Anke bniedem li jidhirlu li kapaċi jaqla lejxin tiegħu, Ġesu għallimna biex aħna nesprimu d-dipendenza tagħna fuq Alla missierna provvidenti. U issa wkoll aħfrinna id-djun tagħna bħalma aħna naħfru lill-midjunin tagħna. Ukoll qegħdin numiljaw ruħna quddiem Alla qegħdin nammettu li aħna midjunin miegħu, midinbin. Però hija talba umiljanti fl-istess ħin hija talba mimlija tagħha. Hemm min ikellmek biex irrexxek u jumiljak quddiem ħadd ieħor u jħallik hekk. Ma din talba fuq waqt li tumiljana poġġina fil-pożizzjoni xierqa tagħna fl-istess ħin timlina tagħna. Aħfrinna djuna. Ġesu qed jgħallimna morru għand il-missier. Irriborru għandu. Il-għaliex għand il-missier hemm il-maħfra. Aħfrinna b'nubietna bħalma aħna naħfru lil min jitneb kontra tagħna. U allura qegħdin nammettu mill-bidunet
illi aħna ninsabu ħatja tad-dnub. Il-Kristjan, infatti, huwa Kristjan għaliex Alla għamilna realistiċi. Alla tagħna il-kuraġġ li aħna nħarsu fina nfusna, nagħmlu assessment ta' emilna u iva naslu għad il-konklużjoni. Il-konklużjoni l-istess waħda li Alla għandu dwarna. Aħna midinbi. Aħna trasgressuri tal-liġi tiegħu. Aħna irribellajna, konna diżubbidjenti għal-rida rivelata tiegħu. Għal-rida li huwa urina li la darba Alla ħalaqna aħna tiegħu u għandna ngħixu għas-servizz tiegħu. Il-Bibja infatti titkellem ċaru ton dwar l-istat mitneb tal-umanità. Kollha kemm aħna matul iż-żminijiet mill-bidunet Alla li ħalaq il-bniedem tajjeb dak il-bniedem waqa' minn dak l-istat qaddis u oriġinali tiegħu. U allura il-Bibja tiddeskrivina bħala mill-erq tagħna midinbi. Ruman 5 vers 12 jgħidilna li bħalma b'bniedem wieħed id-dnub tagħha fid-dinja u għalhekk nemmnu li l-istorja ta' Adam u Eva hija storja storika li attwalment ġrat. Pawlo qed jaffermana huwa b'bniedem wieħed illi d-dnub tagħha fid-dinja, fil-bidunet tal-ġrajja umana, u hekk il-mewt għaddiet għal fuq kull bniedem għax kollha tinmu. Din l-ewwel ħaġa li aħna rridu nkunu persważi dwarha. U mhix xi ħaġa illi għandna biex niċċelebraw. Il-fatt li l-umanità suret jew bojot, intelligenti jew mhumiex, il-bnedmin matul il-ġenerazzjoni kollha, aħna midinbin. Midinbin il-għaliex ninsabu fatam il-prova illi kulħadd, anke l-kbar u żgħar, anke tarbija tmut attwalment għax midinba. Pawlu jgħidilna illi id-mewt għaddi tal fuq kull bniedem għax kollha. U din hija l-ewwel ħaġa li aħna rridu nifhmu. Id-dnub tan-nisel. Min-nisel tagħna, mill-erq tagħna, mill-oriġini tagħna, aħna midinbin. Minn hekk jerġa'. Aħna midinbin attwalment. Midinbin bl-għażla tagħna. Bl-għażla tagħna, mal-ewwel opportunità li kellna, mal-ewwel ċans, mal-ewwel okkażjoni li ppreżentat ruħha minn ċkunitna bdejna nuru, bdejna nesprimu dik l-inklinazzjoni fina, dik ix-xeħta fina illi aħna rridu nisfidaw bil-Alla. Flok ma nqogħdu għal-liġi tiegħu, rridu niksruha u rridu pjaċir niksruha. Romani 3 vers 23 jgħidilna illi kollha dimbu u neqsin mill-glorja tagħna. Alla għandu livell ta' perfezzjoni assolutament perfett, aħna waqajna l-isfel minn dik il-perfezzjoni. L-Apostolu Pawlu meta tkellem dwar il-qagħda tagħna qabel ma sirna ulidalla, qabel ma konvertejna, jiddeskrivina l-istess bħal nies mitlufa l-oħra. Ftitu 3 vers 3. Aħna stess konna wkoll darba bolħ. Issa il-bluwa ġifieri, il-Bibja tiddeskrivi l-bluwa bħala ġen. Meta l-bniedem jidneb qed juri il-ġen tiegħu. Illi huwa lest u jippreferi illi għadda eternità apparti minn Alla fit-batija, fi-bwien ħorox, aktarx milju jgħix f'xirka ħienja u sodisfaċenti m'Alla il-ħalli tiegħu. Dik hija l-bluwa. U Pawlu jgħid aħna darba konna ħoloħ, ma nobdux imqarqin, naqdu kull xorta ta' xewqat u pjaċiri, ngħixu fil-ħażen u lejra, mibgħudin u noqogħdu li xulxin. Hija assessment umiljanti ħafna. Illi l-Bibja ġibna ħajdu hekk f'postna. Il-Bibja
titkellem dwar id-dnub. Ja, kemm mhux moda li in-nies tisma'hom jisemmu ġufrija, żball, darfajt bħalli kieku qegħdin naħbu dak li fil-kuxjenza tagħna huwa tant ovvju illi aħna miksurin ma' Alla. U allura la darba aħna ħati ta' aħna wkoll midjunin mal-ġustizzja tagħna. Se inti li ċittadin Malti tagħmel kontravenzjoni tal-liġi nazzjonali u tinqabad tikolla aħna regula, tikolla. Jew ħadd eġitazzjoni, jew ħadd tal-qorti, trid tħallas. Wis għar minnek hija meta id-dejn tiegħek meta inti għandek tagħti mhux lill-lassa tal-pulizija, mhux lit-tribunal lokali, mhux il-qorti, imma l-qorti suprem tal-univers, l-Alla nifsu. Id-dejn tagħna kontra għall-ġustizzja tagħna li Alla ċertament u din hija lajta u x-xewqa ta' kull bniedem aħna spontanjament ngħidu u nappellaw għall-ġustizzja vera? Meta xi ħadd iweġġaq, meta xi ħadd joħodlok xi ħaġa, jisirqek. Jagħmlek xi ħsab fil-karozza, inti trid il-ġustizzja. Qiegħda fina. Bħala parti mill-umanità tagħna, aħna maħluqin fi xbija tagħna. Il-ġustizzja nafuha, però din hija sawek il-konundrum tagħna, il-problema tagħna. Fil-waqt li narfu u ngħidu u nappellaw għall-ġustizzja, Alla ħares Alla jimxi bil-ġustizzja magħna u jaqfel. Aħna midjunin mal-ġustizzja Rumani 3 vers 19 jgħidilna aħna nafu li kull ħaġa li tgħid il-liġi u l-liġi nafuha aktar mill-nixtiequ. U kull ħaġa li tgħid il-liġi tgħidha lil dawk li huma taħt il-liġi biex jingħara kull fomm u d-dinja kollha ssir ħatja quddiem Alla. Id-dinja kollha hija kolpevoli quddiem Alla. Int ħadd quddiem Alla. Alla qiegħed jixrik. Alla qiegħed jakkużak, hija kwistjoni ta' ħin, ta' żmien qabel int tidher quddiem it-tron t'Alla biex tagħti kont tal-emil ħażin tiegħek. U allura rridu nafu wkoll illi la aħna nfusna, la jien personali, u laqas ebda ħlejqa oħra ma nistgħu nagħmlu liċken sodisfazzjon għal dak id-dejn. Dak id-dejn li aħna qegħdin inġemmaw kontra Alla, kontra l-ġustizzja tiegħu, ma nistgħux niskontawh. Bniedem illi mexxa droga jew sera u nqabad u ħel il-ħabs. Pira ta' 5 snin. Dik 5 snin tgħaddi. U jerġa' jsib il-libertà, jerġa' bniedem normali. Id-dejn li għandna kontra Alla ma nistgħux nissodisfaw. Araw x'dejn illi kontinwament il-bniedem tiġemma fejn jgħidaw fir-Rumani 3 illi il-lut il-ġentili, reliġjużi u nies b'ebda sens ta' reliġjon, damma kollha taħt dnub bħalma hu miktub. M'hemm ħadd tajjeb li għandna taswir. Jekk għalli jkollu jiddeskrivi lil minu fina nfusna waħedna part mill-grazzja tagħna, Alla jgħid m'hemm ħadd tajjeb. Le lanqas wieħed. M'hemm ħadd li jifhem, m'hemm ħadd li jfittex il-Alla kif il-Bibla tixlina illi l-ewwel ħaġa fin-natura tagħna bħalma jgħid fl-Efesin 2, aħna minn natura u liet il-ħafna. Fuq il-bniedem hemm id-dispjaċir ta' Alla. Għax il-bniedem qed jaħrab minnu, qed jisfidah. Imma wkoll illi ħadd mu qed ifittex il-Alla. Il-mira ta' l-iskop ta' ħajti x'inhi. Il-bniedem mhuwiex ifittex il-Alla, il-koll ħarġu mit-triq, kollha kemm ma jisfrawx. M'hemm ħadd jagħmel is-sewwa, lejn naqas wieħed. Ħaniġu issa għal prattika. L-opri tagħna, l-emejja tagħna,
Il-Bibel tajt hawnhekk illi m'hemm ħadd li jagħmel is-sewwa. U rigward id-diskors, gerżumithom qabel miftuħ. Bil-sierhom ħadmu l-qerb jew l-ingann. Il-valem tas-sħrieb huwa taħt ċoftehom. Għamilha man-nies fuq il-post tax-xogħol pereżempju. U tara kif xi darba oħra se jippruvaw. U forsi intu wkoll provajt qasqas jew tweġġa' l-ħadd ieħor mhux tiegħek bil-sienek. Sħid mrar f'hom mimli ħfief f'riġlihom biex ixertu d-demm jispiċċa biex jgħid li m'hemmx bisa Alla quddiem għajnejhom. Il-bniedem jippreferi jgħix mingħajr Alla. Alla mhuwiex fl-istampa tiegħu, mhuwiex fil-ħajja tiegħu minn ġurnata għal oħra. Dan huwa l-istat tal-bniedem apparti minn Alla. Ġesu jgħid fl-istorja illi rrakkuntanna biex jagħtina idea tad-dejn li għandna ma' Alla. Kien hemm raġel li kellu jagħti lis-sultan tiegħu kien midjum miegħu 10,000 talent. Semmin jada l-aħħar. U kalkulajta jiena jekk talent kif nafu bewet ieħor kien somma ta' flus li biex iġġemmaħħa minna ma tħallas kera, minna ma tiegħu, minna ma tonfoq biex tixtri il-ħwejjeġ u kwalunkwe ħaġa oħra. Talent jiswa paga ta' 20 sena. Mela dan kellu jagħti lis-sultan tiegħu 10,000 talent. U ċoħe 200,000 sena xogħol. 200,000 sena xogħol mingħajr ma tonfoq ċentesmu dak li tmoħħajt. Metu sena għex 969 sena. Laqqas jibda jqarreb kieku biex bil-paga li jaħdem jipprova jiskonta dak-dejn. Ġesu qed tagħtina jien ċkejken tad-dejn il-bniedem issa huwiex xellerat jew reliġjuż. Ir-reliġjuż ukoll huwa mitnef kontra Alla għax huwa kbur fejn nifsu huwa superf qalbu u jistmer il-ħadd ieħor. Li jien m'iniex bħalhom, jiena nsum dak ġimgħanati li xogħol dak it-tip. Dan huwa d-dejn li aħna ma nistgħux nissodisfaw kontra Alla. Anke il-tassalmi minn kmin jagħmililna ċara Salm 49 vers 7 jgħidilna li ħadd minnhom ma jista' b'xi mezz jifdil il-ħuħ u lanqas jagħti lil Alla il-prezz tal-fidwa tiegħu. Ħadd minnha ma jista' iħallas għal ħadd ieħor biex jeħilsu quddiem Alla. Għax il-fidwa ta' ruhom tiswa wisq u l-prezz tagħha qatt mhu biżżejjed biex hu jgħix għal dejjem u ma jarax il-qamar. Qed jgħidilna wkoll tas-salm illi ma nistgħu nagħmlu xejn biex ħanidu hekk niskulpaw lil nfusna biex aħna niġu f'pożizzjoni newtral quddiem Alla, għalmin in-newtral. Però bħalma tilkom għalkemm Ġesu meta qed jgħidilna itolbu għal it-talb, aħfrinna djuna hemmhekk hemm tagħna. Il-fatt illi aħna nitolbu għax nafu illi ma' Alla hemm il-maħfra, imbasta tkun il-maħfra kif hu jgħid li taslulna. Ħafna nies jippretendu li Alla jaħfrilhom kif jidrilhom huma, kif għamel Kajjin fil-bidunet. Kajjin bħal huwa ressaq is-sakrifiċċju tiegħu. Alla ma raħawx għaliex għax ma kien skont id-direttiva tagħna. U l-istess ħaġa rridu naċċertaw ruħna illi iva ma' Alla hemm maħfra, però rridu nagħmlu attenti illi nersqu skont il-metodu ta' Alla biex ingawdu din il-maħfra. Salm 130 vers 3 jgħidilna jekk int mulej kellek tħares leħtijiet min jiflaħ iżomm sħiħ jasem. Kif wara kellu jżomm kont tal-ħtijiet tagħna, ħadd ma jaf qudiemu. Ħadd ma jeħlisha. Però issa ma jafx hemmhekk.
ikompli jgħid iżda hemm il-maħfra fik. Hemm il-maħfra fik. Biex hekk aħna imuk fil-biża' tiegħek. Alla jaħfrinna u mal-maħfra jagħtina wkoll il-biża' tiegħu, jagħtina li aħna nkunu rridu noġbuh appena aħna nirċievu l-maħfra b'xejn tagħna, daqshekk ieħor aħna nkunu imħeġġi mhux biex nabbużaw dik il-maħfra, imma aktarx biex aħna noġbuh f'kollox. Allura, iva, dinja talba sabiħa, talba illi tagħmilna kuraġġ meta Ġesu qed jgħidilna itolbuh aħfrinna id-djun tagħna bħalma aħna naħfru lill-midjunin tagħna. Ħanibdew biex nifhmu hawnhekk. Illi għandna jaħfrinna mill-grazzja ħielsa tiegħu. Aħna nitolbuh bħala tallaba. Alla qatt huwa obbligat illi jaħfer. Il-ħniena hija il-prerogattiva sovrana tiegħu. Alla jaħfer għax jogħġbu u jaħfer. Allura qegħdin nitolbuh biex hu jogħġbu jeħlisna minn dirħtija. Minn dirħtija insuperabbli, minn dirħtija li tagħmel x'tagħmel b'ebda mod ma tista' tiskonta. Jeħlisna minn ħtija u mill-kastik dovut tad-dnub. Ħafna nies aħna l-kol imbaratu minħabba d-dnubiet tagħna. Il-fatt li inqar il-fatt qegħdin nixjieħu u jibda jitfaċċa l-mar u debolizzi dak huwa wkoll riżultat tad-dnub. Nies li jsofru b'mod dirett tad-dnub tagħhom, jekk inti tieħu droga u jetterri ġismek, ovvjament, taf xi xifek. Jekk inti flok ma meta taqla l-paga flok tgħix il-familja tmur tilagħba l-każino l-paga, ovvjament fil-paga. Ġifieri ħafna drabi iwaqqa l-ġebla fuq saqaj, imma l-kol qegħdin induqu xi ftit minn dan il-kastik, il-fatt li aħna il-fdal tad-dnub qiegħed fina u qiegħed jaffettwana. Qegħdin nappellaw l-allura biex jeħlisna minn dan il-kastik tad-dnub. Il-aħbar it-tajba hija din illi Alla difatti diġà ħadem rikonċiljazzjoni. Diġà intervjena, diġà indaħal f'din is-sitwazzjoni skabruża tagħna, din l-qagħda mwera tagħna biex ma nibqgħux fiha. Alla wera ir-rieda tajba tiegħu filli tagħna lill-libs biex ikun hu is-sostitut minn flokna biex il-ħtija taqa' fuqu kif infatti ġara ħalli aħna nkunu illiberati. Rumani 3 vers 27 Pawlu għal jispjega jgħidilna li Alla jiġġustifikhom b'xejn mingħajr ma nagħtu xejn da parti tagħna. Jiġġustifikhom b'xejn bil-grazzja tiegħu. Grazzja x'inhi? Hija l-favur tiegħu. Il-favur tiegħu. Ma kif jista' jiddikjarani liberat minn kull ħtija? Appuntu, permezz tal-fidwa illi fi Kristu Ġesu. Kristu meta jmut fuq is-salib ħallas il-prezz sħiħ, il-prezz komplut biex jiena nkun illiberat minn kull xilja, minn kull akkuża tal-liġi miksura. Alla jiġġustifikhom b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa li fi Kristu Ġesu li Alla qiegħdu jew Alla esebieh li Ġesu Kristu biex ikun il-propizjazzjoni għal dnubietna. Il-propizjazzjoni tfisser illi Ġesu huwa s-sakrifiċċju illi bih l-għada u d-dispjaċir tagħna jitneħħa minn fuqna għax ħadu nnifsu. L-għajta ta' Kristu fuq is-salib, Alla tiegħi, għalfejn abbandunajtni? Iva. Alla warra bil-libnu biex jitqallina. Ġesu bir-raġun qal, bħalma ħabni l-nissier, hekk jien ħabbejtkom. L-imħabba divina lejna. Illi Alla ma frankajx il-libnu, ma taħ għalina il-koll. Il-garanzija illi mija u jagħtina b'xejn il-weġ kollha. U appuntu għalhekk nistgħu ngħidu illi aħna għandna l-mafrad nubiet.
mis-silta l-qrajna dal-għodu, Lut 9, vers 22, jgħidilna illi mingħajr it-tixrid ta' dem m'hemmx mafra. Ovvjament nafu li fit-Testament il-Qadim kemm kienu jinqatlu annimali fuq l-artal tat-tempju, kollha figurattivi, kollha stampi biex aħna nifhmu illi jekk Alla ħajafrinna għax hemm is-sakrifiċċju, hemm il-pattija. Hemm il-pattija. Mingħajr tixrid ta' dem m'hemmx mafra. Ġwan il-Battista bir-raġun li Ġesu ipproklamaħ u rieħ bħala l-ħaruf talla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Ġesu huwa is-sakrifiċċju tagħna huwa wkoll preżentament il-paraklitu tagħna. Biex tifhmuni aħjar l-avukat tagħna. Avukat illi favur niesu qatt ma tilef kawża waħda. Qatt. Huwa avukat illi il-kawża tagħna ħada fuq innifsu biex dak li ma kunx kapaċi aħna jagħmlu għan-nom Lut 9 vers 20. Għax Kristu ma daħalx f'santwari maħdum b'idejn li huma xbija tal-veru, imma daħal fis-sema stess biex jidher issa għalina quddiem Alla. U għalhekk il-Bibbja tgħid li iva hemm maħfra l-istess Ġesu li għallimna. Idordu hekk, aħfrinna djuna. Kellu raġu jgħallimna għax kien jaf li hu nnifsu. Kellu jkun il-kawża, kellu jsir il-kawża għala Alla seta' u attwalment ħafrinna. U l-avukat tagħna huwa avukat illi fil-preżenza tiegħu fis-smewiet u nnifsu jidher ċar illi s-sakrifiċċju tiegħu huwa wieħed effettiv. Huwa wieħed illi attwalment ara l-barka għan-nom tagħna. X'barka il-mafra, vers 25. Mhux biex joffri l-nifsu bosta drabi bħalma kien jagħmel qassis il-kbir darba fis-sena fis-santwar bid-dem tal-oħrajn. Għax kienu kollu jbati ta' spiss mit-tisjis tad-dinja. Immissa darba għaliex darba? Mhux darbtejn 3, 4, 5, 6, 10, 20 għaliex? Għax is-sakrifiċċju tiegħu ta' darba għala dak illi kien il-ħsieb ta' Alla li jaqlana. U ċoħe l-accettazzjoni tagħna quddiem Alla. Id-dnub tagħna huwa murmifikat. Dawk il-juma ta' Kristu li ġrandu għar-rifuġi. Biex Kristu jkun il-garanti tagħhom, id-dnub tagħna huwa murmifikat. Huwa mxejjen, huwa miġġud fix-xejn. Kristu darba fl-aħħar ta' żminijiet biex jħassar id-dnub bis-sakrifiċċju tiegħu. Id-dnub tan-niesu huwa neħi, dinja rikonċiljazzjoni. Il-firda, l-ostaklu li kien hemm bejna u bejn Alla, id-dnub dak huwa issa neħi. U m'hemm xejn li jista' jisseparana jew jifridna milli attwalment ingawdu l-imħabba t'Alla għalina. Għalhekk l-awtur jispiċċa biex jgħid illi Kristu għad jidher għat-tieni darba mhux biex ineħħi id-dnub. Għaliex? Għax id-dnub għal-nies huwa diġà mneħħi. Huwa diġà mneħħi. Mhux biex neħħi id-dnub, imma salvazzjoni ta' dawk illi jistennew. U għalhekk il-talba tal-Missija, il-talba illi tagħmilna l-qalb. Timmina bit-tama. Għaliex issa Alla sar missierna. Huwa missier illi laqana. Qabel kien l-imħallef tagħna. Bixra ta' għada u dispjaċir minħabba diżubbidjenza tagħna. Issa nafu illi fi Kristu aħna aċċettati. Aħna milquajn fil-maħbub ibnu. Efesin 1:6 jgħidilna illi dan il-pjan ta' Alla għal fidwa tagħna huwa propjament għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu. Inti Kristjan, issa xogħolok hu il-għanda ħajtek hu biex inti tfaħħar il-Alla għall-grazzja tiegħu. Illi bija għamilna milquejn
fil-maħbub ibnu. Li fih għandna l-fidwa permezz ta' demmu il-maħfra ta' dnubiet. Għandna il-maħfra hija l-possess tagħna preżentament. Hija maħfra sħiħa, mhux maħfra piecemeal, biċċa. Hija maħfra illi inti fil-persuna tiegħek. Alla laqak. Alla m'għadux jgħoddok fustier barrani imma attwalment inti ndaħħal fis-saltna tiegħu, introdott fil-preżenza tiegħu. Għandna l-maħfra d-nubiet skont l-għana tal-grazzja tiegħu, mhux skont kemm ħdimt u stinkajt imma skont ir-rikkezzi tal-favur tiegħu lejna. Ekku, nitolbu wkoll allura biex Alla ikompli jaħfrilna id-dnubiet tagħna. Issa hawnhekk forsi tinħoloq daqsxejn ta' diffikultà. Jekk huwa vera illi il-Kristjan għandu l-maħfra. Għax meta ngħidu li aħna ġustifikati, ġifieri Alla għata sentenza favur tagħna. U la darba Alla qed jiddikjarana liberali. Għandna l-maħfra. Jekk għandna l-maħfra, għalfejn huwa meħtieġ li aħna nkomplu nitolbuh ta' kuljum bħal nitolbuh għall-ħobs. Għatina llum il-ħobs ta' kuljum u għafrilna ġuna biex għadin li wkoll nitolbuh kuljum biex Alla ikompli jaħfer id-dejn tagħna. Ħaffrilna jew ma ħaffrilniex. Irridu nagħmlu distinzjoni bejn maħfra mingħand Alla l-imħallef tagħna. Maħfra li aħna irċivejnija appena aħna dorna l-Kristju sabiex insibu il-paċi tagħna Alla fih u permezz tiegħu. Hija maħfra allura mingħand Alla l-imħallef. U allura l-atteġġjament Alla, l-approċċ, l-attitudni ta' Alla lejna hija mibdula issa. Hija attitudni ta' mħallef rikonċiljat. U mħallef li issa laqana. U allura laqana irridna li ngħixu f'xirka, f'komunjoni miegħu. Bħala ulied. Bħala ulied fil-familja tiegħu. U għajdli, u mhix sensibbli din li aħna maħfurin. U allura l-infern m'għadux messana. Anzi, ngħidu bil-konfidenza li aħna ċittadini ta' Smawiet. Huwa sensibbli ħafna li aħna nżommu ħbiberija bla mittiefsa ma' Alla li hu sierna. Alla li u għalhekk tagħmel sens lit-talba. Aħna li aħna diġà maħfurin nixtiequ illi ingawduha il-maħfra. Illi nesperjenzawha. Jekk aħna ħallu dnub, jekk jiena dnibt. Hekk niraba ta' parsi ma dnibx. Waqt ingiddef sewwa magħruf. Kien qed nitbiegħed mill-ħbiberija tiegħi magħna. Din hija talba għad-dixxipli. Għal dawk li huma diġà maħfura sabiex din favur li aħna rċevejna ma' Alla ta' bilħaq ingawduh. Xi ħaġa li il-profeti anke mill-antik għalmu lin-nies illi iva hemm bżonn illi aħna ta' kuljum kontinwament narfu illi jekk hemm ostaklu, jekk hemm diżubbidjenza minn naħa tagħna, dik irridu inwarbuha. Ħalli ngawdu x-xirka ma' Alla. Ħosea pereżempju. Ħosea kapitlu 14 versu li jgħidilna. Erġgħu Iżrael mulej Alla tiegħek, erġa' dur ġifieri, għax int tfixkilt minħabba l-ħażin tiegħek. Ħudu l-kliem magħkom erġgħu lejn mulej, ejdu neħki kull ħażin. Ilqa' dak li tajjeb biex aħna nroddu l-frott ta' xoftejna. Ħosea qed jgħallem lill-poplu li kien il-poplu tagħna duri li Alla sabiex intom tgawdu il-ħbiberija miegħu. L-istess ħaġa jgħallem Ġeremija f'kapitlu 14 tal-Bib tiegħu vers 7.
għal-kem dnubietna jiġdu kontrina u mulej, għamel minħabba fismek, għaxix ġifiri, kolazzjoni minħabba fismek, għax ħafna huma naqasijiet tal-fedeltà tagħna, aħna dnibna kontra tiegħek. Sik bħala poplu, jgħid ikunu konxi, kemm korporalment, imma wkoll individwalment li aħna qegħdin nonqsu. Allura biex aħna nmantnu, biex aħna ma jkunx hemm fixkil fir-relazzjoni tagħna ma' Alla li hu missierna nerġa' sostni. Hemm bżonn illi aħna nitolbuh il-maħfra minn ġurnata għall-oħra. U hekk kif nagħmlu hekk, Alla wkoll jimlina bil-ferħ. Si jekk jiena nżomm id-dnub fiha u x'inhu dnub mistub, dnub pubbliku, kif nista' nkun ferħan? Id-dnub huwa l-uniku fattur f'ħajjitna li kidna, li għamilna miżerabbli, li għamilna depressati. U għallura qegħdin nitolbu l-maħfra sabiex indawduha lill-Alla fl-istess ħin qegħdin nitolbuha sliem tiegħu fil-kuxjenza tagħna u għall-ferħ tiegħu fir-ruħ tagħna. David naħseb bħalna l-koll dineb u realizza wara ċerta żmien illi ma kienx lant li prova għajdu hekk jagħti dak li għal Alla l-omniscienti kien tant ovvju. U allura David jitolbu lill-Alla u jgħidu purifikani bl-sopu u nibdaf aħsilni u nibjat aktar mis-sirġ, dinja talba ta' raġel illi minn qabel Alla ddikjaraħ bħala bniedem għall-qalbi. Bniedem għall-qalbi. David aċċettat quddiem Alla. U David jitolbu semma l-ferħ lena biex l-għada min tisħaq jitenna. Aħdu wiċċek minn dubieti. Ħassar il-ħażen tiegħi kollha, oħroq fi qalb safi u Alla. Radd il-ferħ tas-salvazzjoni tiegħek. U ettaqni l-ispirtu qalbi. Dinja talba tagħna l-koll li hemm bżonn illi aħna il-ferħ li tilfu minħabba l-istinazzjoni tagħna nerġgħu ndur Alla ħalli iva ingawduh dan il-ferħ. Tal-boħra rrid insostni u rrid insisti illi din il-maħfra fil-bidu tal-ħajja kristjana tagħna, maħfra sħiħa, maħfra totali, maħfra kompluta. Tajjeb, u l-gawdija tagħha fil-mixja tagħna mal-missier din ingawduha minħabba l-uħudjenza u s-sodisfazzjon ta' Kristu Ġesu Sinna. Ma kif? Permezz tal-fiduċja tagħna fih. Illi aħna niddependu mhux fina nfusna, mhux dak li nagħmel jien, imma nħarsel Kalvarju u hemmhekk nara r-rimedju perfett, ir-rimedju effettiv għad-dnub tiegħi. L-Apostolu Pawlu meta kien għamel Fariżew u allura mimli bih nifsu li jidirlu li wasal, jidirlu li tant għandu fil-kartu tiegħu illi kien ċirkonċiż, kien mit-tribu ta' Benjamin, kien imħeġġeġ, kien devot fil-reliġjon tiegħu, fil-ħeġġa saħansitra perseguitajt, għaliex għalih il-Kristjani kienu midajja. Kien jistqarru li Ġesu ta' Nażaret bħala divin. Kienet dawa kbira għalih. Għalha kien imħeġġeġ biex jiqridhom minn wiċċ id-dinja. Ma finalment Pawlu realizza, Sawl ta' Tarsu realizza illi kellu dak li hu kien iserraħ fuqu kellu bżonn jarmih. U kellu bżonn jarmih disgust, bistmerrija bħala il-ħwejjeġ il-fixkluħ milli jara li Ġesu bħala il-feddej tiegħu. Vers 8 jgħid ta' Filippin kapitlu 3. Jgħid iva bla dubju jiena nżomm kollox bħala tef. Dan privileġġ kbir illi nara fil-Kristu Ġesu bħala s-sit tiegħi, bħala dak li xtran. U xtran biex inkun skjaf tiegħu. U naraba skjaf tiegħu l-aktar bniedem liberu li jeżisti. Nafu bħala sidi li għalih soffrejt it-telfa ta' kull ħaġa.
imma xem tista' ssofri biex inti tikseb il-maħfra d-dwejja. X'telfa tista' ssofri? Dawn l-affarijiet aħna inwarbuhom bi pjaċir, inwarbuhom liberament sabiex nafu l-Kristu u ninsab fih. Meta nidħol qudiem Alla nkun ninsab fih, Alla jarani fih. Vera il-ġonġija maqda mad-dilja tas-sewwa, mad-dilja l-vera. Il-Kristu jgħix fija u jiena ngħix fih. Ninsab fih mhux bil-ġustizzja tiegħi, mhux bl-għejxien tajjeb tiegħi. Imma bil-ġustizzja li tiġi permezz tal-fidi fil-Kristu. Pawla ċara, din ġustizzja, din il-righteousness, din il-fatt li inti sewa Alla tiġi mingħand Alla permezz tal-fidi. Billi wieħed, onestament, sinċerament, jħares lejn Ġesu Kristu u jara l-milja kollha tal-ħtiġijiet kollha tiegħu fih u fih biss. Aħfirna djuna bħal aħna naħfru lill-midjunin tagħna. Għalhekk Ġesu qed jgħallimna illi iva ħansibu kuraġġ nitolbu din it-talba. Għaliex? Għaliex fil-waqt li aħna qegħdin nitolbuha nafu li hemm ċerta xhieda fi nfusna illi ħajdu hekk timbuttana l-qudiem biex nkomplu nitolbu għad it-talba. Tgħidu li x-xhieda x'testimonjanza tagħna għandha fil-qalb tagħna. Tara l-abbiltà illi bħalma narfura naħfru l-ħadd ieħor. U jekk m'hemmx kix-xhieda f'qalbek u fil-prattika mill-jum għal-jum inti taħfer minn qalb il-ħtijiet ta' ħadd ieħor, inti m'intix Kristjan. Din ix-xhieda Alla jagħtilna biex jikkonfermana fil-fidi tagħna. Kif tista' tkun taf inti x'maħfur jew le? Faċli ħafna. Faċli ħafna. Kapaċi taħfer ħadd ieħor, kapaċi taħfrilhom kontinwament, anke jekk ripetutament joffenduk u jonqsuk, kapaċi taħfrilhom mill-qalb, mela inti maħfur. Għaliex Ġesu meta tagħna it-talba tal-missierna u tagħna sitt petizzjonijiet waħda wara l-oħra. X'in tajjilna dik it-talba? Bħalli kieku rid jgħidilna isimgħu. Nista' nispjega kull petizzjoni minnhom, però nikkonċentra fuq waħda biss. Fuq waħda li hija indispensabbli, waħda li hija tant importanti. Il-kwistjoni tal-maħfra. Aħfirna djuna bħal ma naħfru minnu. Għalfejn tidolbu hekk qed jispjegana Ġesu? Għax hekk intom taħfru d-dedmettijietkom u kol issirkom ta' smewit jaħfrilkom il-ħtijiet tagħkom. Imma jekk ma taħfrux il-dedmettijiethom, lanqas missier ta' smewit ma jaħfer id-dubiet tagħkom. Għal ma taħsbux illi tieni salvazzjoni blok illi għalli għaffirli għaxin naħfer. Lanqas xejn. Ġesu qed jgħidilna ħarsu lejn fuskom. Issibu f'qalbkom li taħfru ħadd ieħor. Jekk taħfru ħadd ieħor, intom maħfurin. Imma il-kawża tal-maħfra mhijiex għax intom taħfru. Il-kawża tal-maħfra kif nafu sewwa hija l-passjoni bil-mewt. U l-xogħol ta' sidna Ġesu Kristu. Hemm hija raġuni tal-maħfra. Imma għandna tagħna xhieda. Alla jaf illi jien ħansaqsi, illi jien niddubita, illi jiena intallaw il-nizzel, imma jien maħfur jew le. Imma jiena żgur nemmen jew le. Faċli ħafna ħaġa ngħid. Taħfer? Għax int bħalma tweġġa' ħadd ieħor weġġa' lilek. Taħfer proxmu tiegħek dejjem anke l-istess offiża 7 darbit kuljum taħfirru dak li jkun tejn diffiċli. Tgħallem aħfer. U hemmhekk ikollok dik ix-xhieda inkonfutabbli.
illi tabilħa inti reċipjent tal-grazzja tagħna. Illi inti reċipjent illi Alla qed juri il-għana tal-grazzja tiegħu, għaliex l-istess grazzja illi biha frinna, dik il-grazzja wkoll tallimna biex aħna nsiru nixbħu lill-malmen tagħna. Lill-adultera ħaffrilha mur u titnibx aktar. U dawk in-nies li rraparraw għandu Ġesu agħhom. L-istess ħaġa qiegħed jitlob illi aħna nkunu nixbħuh f'dan l-aspett. ħajtwarab minnkom kull imrar jgħallimna l-Apostlu Pawlu. U saħna wagħda u għajat u kliem ħażin ma' kull ħażen u kunu qalbkom tajba ma' xulxin. Ħennu għal xulxin. Toqgħodux kull darba bil-ġustizzja. Għal għaddu nimxu bil-ġustizzja. Hemm xi ħaġa oħra mill-ġustizzja. Isbaħ bil-ġustizzja. Niena. Illi tirċivejt minn Alla. Ħennu għal xulxin. Aħfru lil xulxin. Bħal maħfrilkom Alla minħabba Kristu. Ix u mela l-Alla bħala uliet maħbuba. Jien ngħidilkom illi f'dan ir-rigward ma nistgħux ikunu xbħuh aħjar il-Alla, ma nistgħux ikunu imitaturi tal-Alla, iżda minn din ħaġa. Illi bħalma Alla ħafirli liberament u ħafirli kont astronomiku kbir. Hekk ukoll jiena se nsib il-grazza tiegħu operattiva fiha biex il-ħtieġ kejknejn ta' ħaddieħor ma noqgħodx nirrekordjhom, imma naħfirhom u nfakkarkom x'in il-maħfra. Weda illi inti minn tista' terġa' taqla dik il-kwistjoni ma' ħaddieħor. Il-katabu huwa mitfun minn issa nerġa' naqla l-ħdieħa. Hija weda illi inti se ssomma. Bħalma għadha għalilna fid-dnubietkom u fid-ħtijietkom jiena ma ntakarx aktar, hekk ukoll fil-maħfra tagħna u fir-relazzjoni tagħna ma' xulxin. Ħafrilna djuna bħalma naħfru lill-midjun tagħna. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now